Dari kienet fabbrika illegali tal-konkrit, iżda issa nbidlet f'żona dedikata għal kunċerti u li tista' tilqa' folla ta' 20,000 ruħ. Però li lin mill-kunċerti li jittellaw minn żmien għal żmien, din iż-żona ġdida li saret b'investiment ta' 16 miljun euro hija miftuħa għad gawdija tal-pubbliku. Fil-fatt, matul il-ġranet ta' tmiem il-ġimgħa qed jittella Open Weekend imsewwa bosta attivitajiet. Tista' tara ekosistema differenti ta' annimali, ta' tajr, hemm x'ta' prezzaw. Edeja tajba li il-post ħajjevita mill-li jisiru konċerti kbar fuq il-fosos u nibdew nibżaw għalihom fl-aħħar. Ħafna post fejn tagħmel attivitajiet u tagħmel piknik pereżempju. Kif rajtu tpaxxejt għax affarijiet bħal dawn narawhom barra l-pajjiż. Ħabba hemm ħafna greenery u hekk. U hemm balla affarijiet sabiħ. Isek mort barra minn Malta, jiġifieri jekk xi ħadd jinżel isfel u attrazzat bħal meta xi ħadd imur barra minn Malta biex jara konsert. L-Open Day se tkun miftuħa wkoll għada u se jkun hemm attivitajiet għall-familja kollha bejn nofsinhar u s-sitta bidħul b'xejn.